Permezz ta' avviż li der fil-ġurnal lokali tal-Erba, l-Gvern dal-proċess ta' konsultazzjoni dwar il-permessi ambjentali meħtieġa biex tibda topera l-estensjoni tal-Power Station. Dan meta ċmini tiġa imbnew u skont il-Ministru Tonio Fenek, il-Gvern huwa tiġa kommess li din l-estensjoni tibda taħdem sa mhux aktar tard minn Mejju li ġej. Skont l-avviżi li ħarġet il-MEPA jidher li l-permessi ambjentali li jissejħu IPPC permits jistgħu jiġu spezzjonati bl-aħlas kemm fl-uffiċini tal-MEPA, kemm fuq il-website tal-MEPA, kif ukoll fil-bini tal-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk, Biżebbuġa u Iż-Żejtun. Il-permessi ambjentali li l-MEPA ħarġet talba l-jom sabiex issir konsultazzjoni dwarhom jissejħu Integrated Pollution Prevention and Control u jinkludu l-operat ta' 8 magni diesel u attivitajiet oħra. Il-perjodu ta' konsultazzjoni mistennijieħu sa tmiem ix-xahar id-dieħel u tul dan iż-żmien ser ikunu jistgħu jitresqu oġġezzjonijiet u rappreżentazzjonijiet bil-miktub inkella b'email lill-uffiċjali tal-MEPA inkarigati mill-ħruġ ta' dawn il-permessi. Il-Gvern sal-lum għadu ma qalx ser tkun il-pożizzjoni tiegħu jekk wara l-proċess jiġu fissati kondizzjonijiet ambjentali mill-MEPA li jew ma jkunux jistgħu jintlaħqu inkella jaffettwaw id-data ta' meta jibda jaħdem l-impjant. Sa issa tlanqas huwa magħruf ser ikun qed jagħmel il-Gvern b'mod effettiv jekk wara li jinħarġu l-permessi mill-MEPA l-Malta tispiċċa tikser uħud mill-kondizzjonijiet imposti fuqha.